Fl-aħħar ġimgħa mixawla differenti l-koppa tal-Knisja ta' San Sebastian f'Ħalqormi u l-partit esterni tal-istess binja fosthom il-faċċata tal-Knisja. Il-mixiela tal-Għajt kienet tirrappreżenta t-tmiem ta' proġett ta' sistema ġdida ta' dawl għal barra ta' din il-Knisja li taħseb għal 4 possibilitajiet differenti ta' kif tista' tinxtel. Billi ninsabu fl-ottafa tal-Għajt, il-mixiela ta' din il-ġimgħa hija dik programmata għal festil kbar tal-Knisja. L-Inġinier Matthew Spiteri, b'esperjenza fuq dawl ta' bosta knejjes u binijiet storiċi, spjega li kilometri ta' cables li ntużaw għal dan il-proġett huma integrati flimkien f'sistema ċentrali ta' kontroll. Dan jiġi kontrollat kollu mod ċentrali u matul il-lejl il-Knisja wkoll tixel b'intensitajiet differenti, kemm biex nirrispettaw l-ambjent li huwa importanti ħafna u anki minħabba l-aspett ta' sostenibilità ġew hawnhekk qed nużaw dwal effiċjenti ħafna ma wkoll l-intensità tgħin biex inkunu aktar sostenibbli. L-Arċipriet il-Kanunku Ewkarist Zammit qal li l-parti l-kbira tal-investiment li laħħaq is-600,000 euro tħallas bil-kontribuzzjoni tal-parruċċani, irrikonoxxa l-għajnuna tal-Awtorità Turiżmu li tat 100,000 euro u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li provda pariri tekniċi ta' inġinier tiegħu. Mal-Arċipriet Zammit trattajna diversi inizjattivi pastorali li qegħdin jittieħdu mill-parroċċa. Semma li fir-Randan il-parroċċa taħseb li twieżen il-ħidma ta' xi missjonarju Malti u din is-sena għenet saċerdot mill-parroċċa Dun Mark Malliapoli li ilu 4 snin iċċili. Jgħin madwar 45 anzjan kuljum billi jipprovdilhom l-ikel, anki Fader Mark għalinna li jgħin numru ta' familji fix-xahar jagħtihom xirjiet u oġġetti relatati biex isostnihom u anke wkoll għandu proġett ta' manutenzjoni tas-saqaf ta' waħda mill-knejjes li huwa qaddes fiha. Il-ġabra Grazzatella kienet laħqet is-somma sabiħa ta' 6,660 euro. F'inizjattivi oħra innovattivi li l-parroċċa qed toffri bla ħlas servizzi professjonali ta' counseling u ta' terapista tal-familja.